Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Jien jisimni Miss Mirjana u llum iltqajna biex naqraw il-ktieb li jismu Il-Mina u l-Vita l-Iskola, miktub minn Mirjam Xkembri. Tfal, intom tafu x'inhi il-Mina? Il-Mina hija qatra ilma kbira ħafna u l-istorja tal-lum ħatkun fuq din il-Mina u l-ħabib tagħha Tony. Tfal, ejjew nagħtu titwila lejn il-ħarsetta ħalli naraw fuq x'se tkun din l-istorja. Waqt ħalba xita, il-Mina u sħaba niżlu ġol-bitħa tal-iskola. Il-Mina tiltaqa' ma' Tony u tidħol miegħu fl-iskola. Tgħid x'jagħmel ħażin Tony? X'tgħidlu il-Mina biex tgħinu jifhem li qed jiżbalja. Tfal, intom jekk tħarsu sew lejn din l-istampa. X'taħsbu li qed jagħmel ħażin Tony? Jiena naħseb li ħalla l-vit tal-ilma miftuħ u qed jaħli l-ilma. Ejjew ħalli nibdew l-istorja ħanaraw. Sebħet ġurnata mimlija sħab. Is-sema kien ċappa waħda griża u bdiet nieżla x-xita. Plonk, plonk, plonk. Tfal, intom kif jogħġobkom it-temp? Imsaħħabu bix-xita jew inkella xemxi? Jien nippreferih xemxi, alla volja x-xemxi ġib magħha sħana. Qatra, ix-xita bdiet nieżla. Il-Mina, qatra ilma kbira, niżlet minn ġo sħaba griża. Plonk, waslet fl-art. Flimkien ma' sħaba għamlu għadira ġol-bitħa tal-iskola. Hawnhekk arawha lill-Mina. Kif wafqet ix-xita, xi tfal ħarġu jilagħbu fil-bitħa. Tony, tifel fuq tiegħu, ġera dritt għal ġodin l-għadira. Tony qabeż qabża qabżun ġo l-għadira tal-ilma. Il-Mina u sħaba olew il fuq u tgħid kemm ħadu pjaċir jaqbżu u jtiru. It-tfal l-oħra tħajru minn Tony u bdew jaqbżu fl-ilma bħalu. Il-Mina u sħaba iktar bdew jolew u tgħid kemm daħqu u ddivertew. X'ħin sar il-ħin biex it-tfal imorru lura fil-klassi? Il-Mina iggranfat mal-flok ta' Tony u daħlet ma' tfal fil-klassi. Tony kellu bżonn jaħsel idejh. Fetaħ il-vit, ħaf ftit sapun u beda jorokom. Il-vit ħallih miftuħ u l-ilma baqa' nieżel u nieżel. Il-Mina bdiet tinkwieta tara l-ilma jinħela. Biex taxxaqa, Tony qabad iparla ma' tifel ieħor u nesa li l-vit kien ħallih miftuħ. Tony telaq il-barra u ħalla l-vit miftuħ bl-ilma nieżel. Il-Mina ma felħitx aktar u għandha raġun. Għax Tony kienet jaħli ħafna ilma. Il-Mina bdiet fesfes f'widnejn Tony. Tony, inti tixrob ilma? Tony, int biex tinħasel kuljum? Biex issaqqihom il-qsari tal-klassi?
Tony kien jaf li l-ilma jużah ħafna. Jixorbu, jinħasel bih u jsaq il-qsari. Il-mina reġgħet saqsietu: issa jekk jispiċċa l-ilma, x'se tagħmel? Ma nkunx nista' nixrob? Ma nkunx nista' ninħasel? Ma nkunx nista' insaq il-qsari tal-klassi? Tony iftakar li ħalla l-vit miftuħ u telaq jiġri għalqu. Kull meta juża l-ilma, Tony beda jiftakar jagħlaq il-vit biex ma jaħlix ilma. U minn dakinhar Tony beda jiftakar li għandu dejjem jagħlaq il-vit u jfakkar il-sħabu biex jalqu l-vit u ma jaħlux ilma. U b'hekk tfal, wasalna fit-tmiem tal-istorja tagħna tal-lum. Imissa ħanaddu għal attività sabiħa ħafna. Hawnhekk miegħi għandi 8 passi ta' kif għandna naħslu jdejna sew. U issa tfal, ħanaddu dawn il-passi flimkien. Mela tfal, qabel ma nibdew bl-ewwel pass, huwa importanti li niftħu l-vit tal-ilma bil-minkeb u nlaħalħu idejna sew. Imma tfal, tinsewx terġgħu tagħlqu l-vit. Għamlu ftit sapun u nkunu nistgħu nibdew bl-ewwel pass. Mela l-ewwel pass, nagħmlu idejna flimkien u norkuhom sewwa għal ftit sekondi. U mbagħad għat-tieni pass ħanerġgħu nagħmlu idejna flimkien u ndaħlu swaba ġo xulxin u norkuhom hekk għal ftit sekondi oħra. U mbagħad inkunu nistgħu ngħaddu għat-tielet pass. Għat-tielet pass nistgħu npoġġu id fuq oħra, npoġġu swaba ġo xulxin u norkuhom b'dan il-mod il-fuq u l-isfel. U nagħmlu l-istess ħaġa għall-id l-oħra. U mbagħad imiss ir-raba' pass. Għar-raba' pass ħanaħslu dan is-suba' u ħanorkuh bl-id l-oħra. U mbagħad ngħaddu għas-suba' tal-id l-oħra. Importanti li nagħmlu ż-żewġ idejn. U mbagħad ħangħaddu għal 5 pass. Għal 5 pass ħanaqbdu swaba ta' din l-id bis-swaba tal-id l-oħra u ħanorku sew għal ftit sekondi. U mbagħad ħangħaddu għas-6 pass. Ħaniftħu idejna hekk u ħanamlu l-ponot ta' swaba tal-id l-oħra hawnhekk u norku sew. U nagħmlu l-istess għall-id l-oħra. U mbagħad għandna is-7 pass. Hawnhekk ħanorku l-polz sew. U mbagħad il-polz tal-id l-oħra. U mbagħad tfal ħanerġgħu niftħu l-vit, inlaħalħu jdejna, nerġgħu nagħlqu l-vit u nimsħu jdejna b'karta assorbenti. U hekk ikollna jdejna ndaf. Issa tfal, meta għandkom taħslu jdejkom? Għandkom taħslu jdejkom wara li tużaw it-toilet, wara li tazzu jew tisolu, wara li tmissu xi annimali, wara li tagħmlu xi attività fiżika, wara li tilagħbu u qabel u wara li tieklu. Nispera li ħadtu gost nagħmlu din l-attività flimkien. Issa tfal, wasalna fit-tmiem tas-sezzjoni tagħna tal-lum. Nispera li għoġbitkom. Jiena nerġa' narakom darb'oħra u miegħi se nerġa' nġib ktieb sabiħ ieħor.
imma l-issa tfal se ngħidilkom saħħa u ċaw.